Fil-28 ta' Marzu, San Gontran Re għex bejn wieħed u ieħor bejn is-snin 525 u 592. San Gontran kien iben ir-re tal-Franki, Klotarju, huwa laħaq re tal-Burgandija u parti mill-Aquitien mal-mewt ta' missieru li seħħet fil-561 sakemm miet 31 sena wara. Kull ma nafu dwar dan il-qaddis ġej mill-kitba ta' San Grigor ta' Tur li għex fl-istess żmien u li kiteb l-istorja tal-Franki. Kien hemm żmien fil-ħajja ta' Gontran meta ma tantx kien jagħtik impressjoni ta' bniedem qaddis u difatti waqa' fi ħtijiet gravi li konna ngħidu wkoll kienu effett ta' żmien li għex fih. U keċċa lil martu u reġa' żżewweġ oħra bix-xewqa li jkollu nisel u li jieħu s-saltna warajh. Ordna l-qtil ukoll bla ma qagħad jaħsibha sewwa tat-tabib li ma rnexxilux ifejjaq mara oħra tiegħu. Imma Gontran għaraf dawn l-iżbalji tiegħu u patta għalihom il-bqija ta' ħajtu permezz tal-karitajiet u mħabba lejn reliġjon u inkoraġġixxa biex isiru 3 sinodi laqgħat tal-isqfijiet biex iġib il-qudiem id-dixxilpina tal-kleru. Għana diversi knejjes u monasteri u mexxa b'ġustizzja is-sudditi tiegħu. Meta l-artijiet tiegħu kienu maħkuma minn marda tittieħed imsejħa nar ta' San Anton li filġet il-poplu tiegħu u ried li jieħu ħsieb is-sudditi l-aktar batuti u offra lilu nnifsu vittma lill-ġustizzja divina għal ġid tal-poplu tiegħu. Huwa miet fis-sena 592 fl-età ta' madwar 37 sena. U kien re maħbub ħafna fost il-poplu tiegħu li malajr bdew iqimuh bħala qaddis wara mewtu u ismu sab postu fil-Martoroloġju Ruman, il-ktieb li jiġbor fih l-ismijiet tal-qaddisin meqjuma mill-Knisja, bla ma qatt ġie ikkanonizzat formalment. Il-ħajja ta' kull qaddis jew qaddisa, anki jekk mhux ikkanonizzati formalment, għandha xi ħaġa x'tallimna. Il-ħajja ta' dan ir-re Gontran tfakkarna li fil-mixja spiritwali tagħna lejn is-sema mhux kif tibda l-importanti imma kif tispiċċa. Bejn il-bidu u tmiem jista' wkoll ikun hemm waqgħat, fallimenti, żbalji żgħar jew kbar, dispjaċiri, nuqqas ta' fidi u fiduċja falla. Imma għal Alla li jiswa huwa li nkunu qed nagħmlu ħilitna kollha biex ngħixu ħajja li toġbu. Li kieku kien jaf li wara li nagħtuh ħajjitna u nibdew nimxu warajh ma konniex se nerġgħu naqgħu fid-dnub, ma kienx jistabilixxi s-sagrament tal-qrar li huwa wieħed mis-sagramenti li nistgħu nirċievu għal ħafna drabi tul ħajjitna kollha. Il-mulej jobot lid-dnub għax dan ibedna minnu, imma jħobb lill-midneb li jobot lid-dnub, imma jaqa' fih għax huwa dajjef. Il-mulej f'kull qrara jaħfer bil-qalb kollha lil dak il-midneb li tassew jiddispjaċih minn dnubietu u li jmur bil-fema li ser jagħmel ħiltu kollha biex ma jidnibx iżjed u biex jevita kull okkażjoni li tistgħu twaqqgħu fid-dnub. Din l-istorja turina propju dan. Jingħad li fi Spanja jonoraw kurċifiss bid-drieħ tal-lemin imniżla l-isfel. Taħt din l-immaġni ta' Ġesu, jum wieħed daħal raġel biex iqer dnubietu. Iżda l-konfessur kien indeċiż jekk jagħtihx l-assoluzzjoni. Huwa mbagħad ħafirlu u żied, imma kun attent li ma taqax għal darb'oħra. Il-penitent wiegħed iżda kien dajjef u waqa'. Imbagħad irritorna lejn il-qassis li laqgħu bi kliem iebes. Din id-darba jien ma nagħtikx l-assoluzzjoni. Il-penitent wieġeb, meta wett li ma nerġax kont sinċir
imma jien dajjef. Nitolbok għatini l-maħfra tal-mulej. Għal darb'oħra l-konfessur ħafirlu qallu din hi l-aħħar darba. Xi żmien wara, il-penitent irritorna, iżda l-qassis qallu bi kliem sod. Int erġajt waqajt għal darb'oħra f'dan l-istess żnub. L-intenzjoni tiegħek mhux sinċira. Ir-raġel wieġeb huwa vera li ta' sikwiet nerġa' naqa'. Imma x'jiena dajjef, jiena raġel marit, imma l-indiema tiegħi hija sinċira. Il-qassis qallu le, m'hemm l-ebda maħfra għalik. Kien hawn li mill-kurċifiss instemat karba. Kristu der jaqla idu l-leminija, jollija l fuq u jagħmel fuq ras ir-raġel is-sinjal tas-salib li bih taħ l-assoluzzjoni għal dnubietu. Fl-istess ħin, leħen qal lill-qassis: ma kontx int li xerrit id-dem tiegħek għalih. Mhux hekk imma għal dak il-midneb li għax iħobb id-dnub ma jħobbx lil Alla, ifittex lid-dnub qalbu kollha u jekk imur jagħmel dan mhux għax verament iddispjaċih u nidem minnu u lanqas bl-intenzjoni li se jagħmel ħiltu kollha biex ma jerġax jaqa', jew li mhux se jerġa' jfittex l-okkażjoni. Dan ma jistax jirċievi l-grazzi tas-sagrament u ma jistax joġob lil Alla għax l-għażla tiegħu mhix favur Alla imma favur id-dnub li huwa jħobb. U vera li l-bniedem għandu ġibda lejn il-ħażen u jixtiequ, imma min irid jgħix tassew ħajja ħinja għandu jfittex li jaħrab kull okkażjoni ta' dnub u hu jew jikkombatti bir-rieda tiegħu kollha biex ma jidnibx. Alla jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għandna nfittxu l-għajnuna tat-talb, tal-qari tal-bibja, tal-qrar, tal-quddies u t-tqarbin u anki nistgħu nsibu għajnuna minn diversi gruppi waqdiet kattoliċi. Minflok il-momenti ta' dnub għandna nippruvaw nimlew il-ħin tagħna b'xi passatemp jew xi eżerċizzju fiżiku. M'għandniex inħallu lil moħħna jieqaf jaħseb u jfittex l-okkażjoni ta' dnub. Għandna wkoll induru lejn il-Madonna li hi l-om li żjed safja u nitolbuha tieqaf magħna f'dan kollu. Rridu nibqgħu nissiltu bla ma naqtaw qalbna u l-paċi ta' Alla tkun dejjem semna għalissa u għalli ġej. Talba. U mulej ħanin, inti tajt il-grazzja tiegħek ta' ndiema sinċira u ta' modi kif tpatti għad-dnubiet lir-re Kotran. Għati lilna wkoll l-istess grazzja biex ma nitbedu qatt mis-sagrament tal-qrar u mill-proponimenti li nagħmlu biex ma noffenduk qatt iżjed, imma ngħixu ħajja ta' qdusija li toġbok. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.